Bdejna sena ġdida u l-istudenti tal-hemm kastadhom bla flus, dan minkejja l-wiegħdi li saru u l-fatt li jissad dew xhur mill-bidu ta' sena skolastika ġdida, għexieren ta' studenti għadhom qed jistennew il-ħlasijiet dovuti lilhom. Net News jinsab informat li wħud mill-istudenti darċivew il-maintenance grant li hija somma li tingħata fil-bidu ta' sena skolastika u lanqas l-istipendji. Il-problema ilha għaddejja għal xhur. Tant li rappreżentanti tal-Kunsill Studenti Mcast immexxi mill-pals fl-aħħar ġimgħat kienu talbu laqgħa mal-amministrazzjoni. F'din il-laqgħa huma kienu mwiegħda li l-grants se jinħarġu sas-7 ta' Diċembru waqt li dawk li ma rċivewx l-ewwel stipendju kienu se jieħduh fit-30 ta' xar meta joħroġ it-tieni pagament tal-istipendju. Madankollu Diċembru wasal u għadda bdiet sena ġdida u dawn l-istudenti la raw pagament u lanqas liħor. Huma biss ftit minn dawn l-istudenti li rċivew biss parti mill-flus dovuti lilhom. F'kummenti fi grupp tal-istudenti tal-Mcast uħud mill-istudenti iddikjaraw li kellhom imorru jittalbu għal flushom u ħud saħansitra bagħtu korrespondenza lill-Prim Ministru iżda baqgħu fejn kienu. Studenti li tkellmu ma' Net News spjegaw kif din is-sitwazzjoni hija inġusta anke għal fatt li huma ristretti kemm jistgħu jaħdmu. Dan hekk kif regoli marbuta mal-ħruġ tal-istipendju jillimitaw l-ammont ta' sigħat li student jista' jaħdem. Jekk inqabżu dawn is-sigħat, l-student jirriskja li jitlef l-istipendju. Minkejja dan l-istess studenti kienu affaċċjati b'diversi spiżi biex ikomplu l-istudji tagħhom, minn spejjeż marbuta mal-korsijiet rispettivi u xiri ta' kotba għal spejjeż relatati mal-ivvjaġġar. Net News huwa informat li f'xi każi kien hemm taħwit u nuqqas anke fil-proċess tal-applikazzjonijiet. Dan hekk kif ħafna kienu qed jirċievu emails li l-applikazzjoni ma bdietx tiġi proċessata jew li mhix ikkonfermata. L-istudenti affettwati minn dan it-taħwit kienu mitluba jaġġornaw l-applikazzjoni tagħhom iżda meta pruvaw jagħmlu dan ġew affaċċjati minn messaġġ li l-aċċess għall-formola tal-applikazzjoni ġie rifjutat.